Fi stqarrija lill-midja permezz tal-avukati tiegħu, il-head coach tat-tim nazzjonali tal-futbol David Manja ċaħat l-allegazzjonijiet li qed isiru kontrih. Manja jinsab sospiż minn coach tat-tim nazzjonali Malti hekk kif żewġ plejers tat-tim nazzjonali allegaw li ffastidjhom sesswalment. Fil-fatt l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol l-MFA fi stqarrija li ħarġet it-tlieta filgħodu qalet li Manja ġie sospiż minn xogħlu wara allegat ksur ta' regoli tal-assoċjazzjoni. Aktar tard dakinhar, numru ta' rapporti fil-midja żvelaw li plejer tat-tim nazzjonali għamel kuntatt mal-MFA u allega li kien ġie fastidjat sesswalment minn Manja. Sorsi qalu wkoll il-Pulizija qed tinvestiga recording dwar din l-allegazzjoni. Intant l-erba' plejer ieħor tat-tim nazzjonali wkoll allega abbuż mill-head coach tat-tim nazzjonali. Fid-dawl ta' dan l-erba' wara nofsinhar, l-MFA laqqet lill-eżekuttiv tagħha. Fi stqarrija fit-tmiem il-laqgħa l-MFA qalet li qabel ma impjegat lil Manja bħala head coach tat-tim nazzjonali għamlet il-verifiki kollha neċessarji minħabba l-fatt li Manja kellu akkużi simili meta kien coach ta' Universitati Craiova fir-Rumanija u meta serva bħala coach f'Ascoli. Fiż-żewġ akkużjonijiet Manja ma tkeċċix iżda telaq minn jeddu. L-MFA qalet li l-akkużi fil-konfront ta' Manja qatt ma ġew ipprovati fil-waqt li l-liċenza tiegħu ta' coach dejjem ġiet imġedda. L-eżekuttiv tal-MFA qal li s-sospensjoni ta' Manja se tibqa' fis-seħħ sakemm jintemm proċess intern li jinvestiga l-allegazzjonijiet li hemm fil-konfront tiegħu. Il-President tal-MFA Bjorn Vassallo sostna wkoll li l-assoċjazzjoni se żżomm lill-UEFA aġġornata bil-proċess kollu. Intant fi stqarrija permezz tal-avukati tiegħu, David Manja qal li la issa u lanqas fil-passat ma wettaq dak li tiġi allegat kontrih. Qal ukoll li dawn huma biss aħbarijiet infondati u folots li jagħmlu ħsara lid-dinjità personali u reputazzjoni professjonali tiegħu.